Talan an fl-axħar għal li il-bidu kien ufju. U ma kienx liħf l avukat Ġenerali tal-Unjoni Ewropeja li għala. Il-proċess li bjon fil pajizi Ewropej jenħatru membri tal-ġudikatura u ma f-parti kbira minnom politiċi. Imma da ma jfissirx li l persuni li jenħatru ma bat-dependenti fuq minn jachtarom. Jek għandhom kariga li ti garantilom l-indipendenza xejn ma juri li muxek se jkunu. L-Avukat ġenerali għet jati pari l-Orti Ewropeja li f-Malta li l-pratika blebda mot ma jidifferenti mita ħattijor. Ima memx għalfejn għajdu, għanki għawn xieħut ħarġu kontra l-Avukat ġenerali Ewropej fostna. Missu t-kellem mis Alek miskontuma. Għalek, sawsostna l-Prim-Ministru Abela, għaw minn moħħu biss li mina minna għalieħ l-gvern tal-ġurnata u l-istituzzjonijiet tal-pajjiż.